Tenders għal xogħlijiet infrastrutturali għax-xiri u kirjiet ta' apparat u oġġetti li ingħataw mingħajr l-approvazzjoni tal-Kunsill u ftehimiet dwar servizzi li saħansitra saru b'mod verbali. Il-kol abbużi li sab il-Bord ta' Gvernanza Lokali li kienu jsiru mill-eks sindku ta' Birkirkara Michael Fenekadami. Każ partikolari li ssir referenza għalih fir-rapport tal-bord huwa dak tal-għoti tat-tender għat-tindif u l-kiri ta' 10 kontenituri li kienu installati f'diversi postijiet f'Birkirkara. Il-kirja ta' dawn il-kontenituri kienet laħaq l-ispiża ta' 2,809 euro għal perjodu ta' bejn l-2013 u l-2014. Flotja tal-kuntratt Michael Fenekadami ma mexiex mal-proċeduri stabiliti u mhux biss ma kisibx l-approvazzjoni tal-Kunsill Lokali u s-Segretarju Eżekuttiv ta' dak iż-żmien ma kienx jaf bl-arranġamenti tal-kirja iżda talli qabeż il-limitu ta' direct orders. Dan ħareġ ċar minn email li tmur lura f'Novembru tal-2013 li Arthur Pizzuto li dak iż-żmien kien Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill bagħat lid-Dipartiment tal-Gvern Lokali fejn talab gwida f'din is-sitwazzjoni irregolari. Dan l-arranġament ta' Michael Fenekadami, li suppost ma kellu jiswa xejn il-Kunsill, għad għandu kontijiet pendenti li se jkollu jagħmel tajjeb għalihom il-Kunsill preżenti. Episodju ieħor ta' abbuż ta' tmexxija ta' Fenekadami huwa marbut mal-ħlasijiet tas-servizz ta' tbattil ta' skips u servizzi addizzjonali. Servizzi li sewa lill-Kunsill madwar 3,000 euro fix-xahar u li Michael Fenekadami daħal għalih bi ftehim verbali mingħajr ma saret sejħa l-offerti għas-servizz ekstra kif rikjest mill-proċeduri finanzjarji. Ir-rapport tal-awdituri għas-snin 2013 u 2014 ukoll ikkonfermaw li għas-servizz addizzjonali il-Kunsill kien obbligat skont il-liġi li joħroġ sejħa l-offerti u dan anke biex isib servizz bl-aktar rata vantaġġuża. Iżda, minħabba ftehim verbali irregolari ta' Fenekadami li jinjora l-liġi, ir-rata ta' servizz kuljum triplat. Mix-xhieda li ngħatat quddiem il-bord irriżulta wkoll li l-istess ammont baqa' jiġi mitrub anke meta s-sindku attwali Joanne de Bonogrek kienet ċerta li ma kienx hemm iktar minn 40 skip li suppost kienu b'xejn skont kif indikat fil-kuntratt oriġinali. Fid-dawl ta' dawn ir-regolaritajiet, il-Bord ta' Gvernanza ikkundanna bl-aktar mod kategoriku dan in-nuqqas lampanti fl-infiq ta' fondi pubbliċi li kien jagħmel Michael Fenekadami.